Il-Prim Ministru Robert Abela qed ikompli jinsisti li jiddeċidi waħdu dwar il-metodu li se jintuża għal ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija. U fil-waqt li jgħid li qed jiddialoga, jidher ċar li Abela mu qed jiddialoga xejn. Net News għal darb'oħra staqsih jekk hux se jkun qed jieħu l-proposta tiegħu u dik tal-Oppożizzjoni quddiem il-Venice Commission biex jintażel l-aħjar metodu u mir-risposta tiegħu huwa ċar li Abela għadu ma ħax il-mudell tiegħu għall-iskrutinju tal-Kummissjoni Venezja. Dialogajtu wara li għamilt il-proposta tiegħek? Iddialogajna. Wara jew qabel? Iddialogajna. L-importanti huwa li Qabel ġifieri. iddialogajna. Ir-risposta tiegħi li dialogajna. Il-Prim Ministru kien skomdu ħafna wkoll iwieġeb dwar dak li ntqal ġimgħa ilu fix-xhieda ġuramentata waqt l-inkjesta pubblika fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, fejn intqal li Grant kienet tal-Partit Laburista. Minn dakinhar l-hawn il-mexxej Laburista fl-ebda ħin ma ħareġ jiġħad dak li ntqal fil-qorti. Għamilna snin nista' nisimgħu fuq din il-kumpanija misterjuża illi ta' diġimgħu il-Partit Laburista ma jiġħad. Taf kemm ilna nisimgħu affarijiet dwar Jonathan Ferris jgħid li xi ħadd ieħor qallu li tal-Partit Laburista. Jekk għandek xi prova li tal-Partit Laburista jgħidli bija xi ma nafx. Lej, mhux hekk qed ngħid. Jiena qed ngħid, inti l-mexxej tal-Partit Laburista. Nimmaġina li taf jekk hux tal-Partit Laburista jew le. Jonathan Ferris, u allura r-risposta hija le. Staqsina wkoll il-Prim Ministru jekk l-uffiċċju tiegħu hux se jkun qed ikompli jbih il-passaporti issa li martu m'għadix liċenzjata biex tagħmel dan. U assigurana li l-uffiċċju tiegħu mhux se jkun qed jibqa' jbih l-iskema tal-passaporti. Kienet liċenzjata u llum m'għadix aktar liċenzjata. Bħala uffiċċju sa jibqa' jbih il-passaporti. Le. Robert Abela qiegħed jinsisti li din l-iskema għandha tinżamm minkejja l-kritika ħarxa li għala Gvern Laburista mmexxi minn Joseph Muscat dwar il-bejħ tal-passaport Malti.